Il-Kunsilliera Nazzjonalisti fil-lokalità ta' Ħażabbar se jkunu l-leħen ta' residenti Żabbarin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija waqt żjara fil-lokalità ta' Ħażabbar fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' residenti ma' sidin ta' negozji kif ukoll ma' bejja tal-Monti. Ħafna stqarrew li dak li qed jipprova jgħid il-Gvern u dak li fir-realtà qed iħossu n-nies huma distanti ħafna minn xulxin fejn wieħed jinnota diversi problemi soċjali. Preżenti kien hemm membri parlamentari Ewropej, kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll kandidati għal kunsilli lokali. Il-lokalità ta' Ħażabbar li hija l-ikbar lokalità fin-naħa t'isfel ta' Malta għandha popolazzjoni li dejjem qed tikber b'numru sostanzjali ta' anzjani. Għalhekk huwa essenzjali li l-Gvern b'konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali jieħu inizjattivi sabiex l-anzjani jibqgħu jgħixu fir-raħal tagħhom. Wara li kien Gvern Nazzjonalista li bena djar tal-anzjani fiż-Żejtun u Bormla, issa hemm bżonn li dan il-Gvern ikompli jinvesti f'din in-naħa t'isfel ta' Malta, partikolarment f'Ħażabbar. Hawnhekk ġewwa Ħażabbar hawn ukoll issues ta' anzjani li m'għandhomx l-opportunità li jkollhom dar tal-anzjani fil-lokalità tagħhom. Il-Kunsill Lokali li għall-inqas il-Kunsilliera tagħna Nazzjonalisti fih dan il-Kunsilli l-hom is-snin jitolbu għal din id-dar tal-anzjani u l-Gvern s'issa ma jidhirx li għadu ħadik id-direzzjoni. Idrin Delija saħaq li wara li l-venda tneħħit minn din il-lokalità u tpoġġiet f'Marsa Skala, ir-residenti ta' Ħażabbar li ammontaw għal madwar 18,000 persuna qed iħossu li s-servizz tat-trasport pubbliku mar lura. Iddikjar li ma jistax ikun li bi gvern li qed jagħti l-miljuni ta' euro f'sussidji, in-nies jibqgħu jistennew fuq il-bus shelters għal ħin twil. Minkejja li tneħħit għax l-idea kienet li nippruvaw b'xi mod jew ieħor intejbu dik li għall-aċċessibilità għan-nies deħlin u ħarġin minn ġewwa din il-lokalità, is-sitwazzjoni mhux tal-li tiebet imma marret għall-ar u allura soluzzjonijiet li għadhom ma nstabux b'ħafna nies jistennew fuq il-bus stops għal darb'oħra il-lokalità r-residenti tagħha ma jingħatawx il-prijorità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li b'dawn id-diffikultajiet kollha u ħafna oħrajn magħhom jagħti garanzija li l-Kunsilliera Nazzjonalisti se jkunu qed joffru dak kollu possibbli għas-servizz tal-komunità. Il-Kunsilliera tagħna f'din il-lokalità huma f'minoranza, però jiena ċert u konvint illi l-leħen tagħhom huwa importanti l-leħen tagħhom jista' jibqa' jwassal dawk li huma l-ilmenti ħtiġijiet il-bżonnijiet ta' din il-lokalità u allura għandna bżonn illi nibqgħu nagħtu saħħa lil dan il-leħen f'din il-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista kien responsabbli mill-Kumitat Amministrattiv ta' St. Peters u għamel suċċess fil-ħidma tiegħu. Kien hemm kooperazzjoni mal-Kunsill Lokali u finalment gawdew ir-residenti. Idrin Delija wieħed il-Kunsilliera Nazzjonalisti eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar se jkun qed jaħdmu bl-istess mod.